It-tnejn filgħodu fetaħ proċess ta' konsultazzjoni pubblika ta' 5 tim dwar ir-regolamenti l-ġodda twaqqih u l-iskavar f'siti ta' kostruzzjoni. Dan bilan li l-gvern jipprevjeni milli jsiru inċidenti bħalma ġraw fl-aħħar ġimgħat fejn 3 binjiet ċedew qrib siti ta' kostruzzjoni. Kien il-Prim Ministru Joseph Muscat li l-ħamis li għadda issospenda temporanjament kull xogħol ta' twaqqih ta' bini u skavar f'Malta u Għawdex wara l-aħħar inċident fi Gwardamanġa. L-abbozz ta' regolamenti huwa intenzjonat li jiżgura li x-xogħlijiet ta' skavar u kostruzzjoni jitwettqu b'mod sigur kemm għal ħaddiema u anke għal persuni terzi. Dan se jsir billi jkunu ċċarati iżjed l-irwoli u responsabilitajiet tal-professjonisti. Ir-regolamenti se jaraw ukoll li jiġi żgurat id-dritt tar-rimedju. Mistoqsi mill-ġurnalisti, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li r-regolamenti l-ġodda se jħarsu wkoll id-drittijiet ta' persuni li jistgħu jintlaqtu minn dawn ix-xogħlijiet. Lesti li ngħinu lil dak li jkun, lesti li n-nies ma jkunux il-vittmi għax in-nies m'għandhomx jaqsmu xejn bħal dawn is-sinjuri li spiċċaw bla dar, imma mhux ħanħallu lil persuni responsabbli f'dal-każ jekk hux il-kontrattur is-sit irrelevanti, imma mhux ħanħalluhom li jibqgħu għaddejjin scot free. Fl-aħħar mill-aħħar my point huwa li l-gvern irid ikun hemmhekk u l-awtoritajiet governattivi jridu jkun hemmhekk bħala enforcement, iridu jkun hemmhekk biex jaraw li liġijiet jitwettqu, imma min għandu responsabilità jrid jiġġorra dik ir-responsabilità. Ir-regolamenti li qed jiġu proposti mistennija jżidu fuq dak li hu mistenni mill-kuntratturi u l-professjonisti involuti fost dawn isiru studji ġeoloġiċi u ġeotekniċi f'kull każ ta' xogħol ta' skavar filwaqt li l-professjonisti involuti jridu jkunu fuq is-sit f'punti kruċjali tax-xogħlijiet. Perit jew is-site manager irid ikun dokumentat li qiegħed fuq il-post meta ħajkun qed jitwaqqa l-post meta jittieħdu deċiżjonijiet kruċjali biex nerġa' ngħid mhux il-ħmar iwaħħal f'dembu. Dawk li jippersistu bix-xogħlijiet ta' skavar minkejja twiddiba se jaffaċċjaw multa ta' 50,000 euro meta mqabbel ma' dik kurrenti ta' 2,000 euro. Uħud mill-proposti mresqa se jaraw li ħitan ta' binjiet li jħarsu fuq sit ta' kostruzzjoni jkunu mħarsa. Dawk li ma jimxux ma' regolamenti se jkunu immultati 10,000 euro flok 500 euro. Irridu naraw sitwazzjoni bħal dik li huwa ċar ħafna li huwa żgur huwa li ma nistax nittolleraw sitwazzjoni imma li jkun hemm min mis-settur privat joħloq sitwazzjonijiet u mbagħad jistenna li qisu l-gvern jieħu ħsieb għal dawn is-sitwazzjonijiet. Intant din il-konsultazzjoni se tagħlaq nhar il-ġimgħa li ġej u kull min irid jagħti l-veduti tiegħu għandu jagħmel dan minn fuq is-sit www.konsultazzjoni.gov.mt jew permezz ta' email fuq newbuildingregulations@gov.mt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.